Il-pulizija qed tinvestiga l-mewt ta' raġel Malti li nstab mejjet kmieni 3 filgħodu fil-Marsa. Il-kadavru tar-raġel li l-età tiegħu għadha mhix magħrufa instab la ħajja fi triq it-tiġrija. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija mhux jeskludu li r-raġel seta' miet b'kawża ta' teħid eċċessiv ta' droga. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Għassa Oqġri Demikoli. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Raġel ta' 69 sena qed isofri minn ġrieħi gravi wara li kien involut f'ħabta bejn żewġ karozzi f'Ħallija f'jum il-miliet. L-inċident seħħ għall-ħabta ta' 9:09 ta' filgħodu fi triq il-Most ta' Ħallija meta karozza ta' BMW misjuqa minn ġuvni ta' 22 sena minn Birkirkara ħabtet ma' BMW oħra misjuqa mill-vittma li jgħix Ħallija. Minnu fih issejħet ambulanza li ħadet lill-vittma l-isptar għall-kura fejn aktar tard ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.